L-ex direttur ta' Nexia BT Brian Tonna se jkollu jwieġeb fil-PAC dwar il-Power Station tal-Electrogas ħlief għal mistoqsijiet li inkriminawh. Din id-deċiżjoni ttieħdet mill-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia f'ruling li ntalab mid-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami wara li Brian Tonna rifjuta li jwieġeb mistoqsijiet dwar il-korruzzjoni fil-kuntratt tal-Power Station tal-Electrogas quddiem il-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi il-PAC. Fl-aħħar laqgħa tal-PAC, Brian Tonna ma wieġeb l-ebda mistoqsija magħmula mid-Deputati Nazzjonalista Karel Aquilina u Ryan Kallus u baqa' jirrepeti l-istess kliem għal kull domanda li saret. Jiena qed nifhem li inti awditur u accountant. Nażel li ma nirrispondix. Sewwa ngħid li inti s-sit tal-kumpanija Nexia BT. Nażel li ma nirrispondi. Ngħid sew li apparti Nexia BT inti għandek ammont kbir ta' kumpaniji oħra. Nażel li ma nirrispondi. Lil David Gallia inti tafu Nażel li ma nirrispondix. x'relazzjoni professjonali jew personali kellek ma' David Gallia matul is-snin. Nażel li ma nirrispondix. Fejn kont skola sur Tonna inti? Nażel li ma nirrispondix. Id-Deputati Nazzjonalisti sostnu li Brian Tonna għandu jwieġeb għax mhux akkużat dwar il-Power Station tal-Electrogas ista dwar każi oħra. Min-naħa tiegħu l-Speaker qal li Xhud għandu dritt ta' silenzju jekk ikun akkużat bl-istess akkużi li qed jiġu trattati mill-PAC. Xhud hu obbligat li jixed iżda għandu dritt li ma jwieġibx mistoqsija li tinkriminah. Is-sedja qalet li diġà kienet kelmet li ma jistax ikun li l-PAC ikun imxekkel minn proċeduri fil-qrati.